ħanaqraw Salm 3 li nistgħu bħala ħsieb ewlieni tiegħu insemmuh Alla li jerfa'li rasi. Alla li jerfa'li rasi. Salm 3 Salm ta' David meta ħarab minn ibnu Absalom. Osit kif kottru l-avversarji tiegħi, ħafna qed iqumu kontrija. Ħafna qed jgħidu dwar ruħi m'hemm ebda ħelsien għalih falla. Sela. Iżda int osit intarka madwari, il-glorja tiegħi u dak li tolli li rasi. Kont qed ngħajjat lis-sit bleħni u ġibni mill-muntanja mqazza tiegħu. Sela. Imteddejt urqat, stembaħt għax is-sit isostnini. Mhux se nibża minn 10,000 ta' nies li qiegħdu lilhom nfushom kontrija dawra mejt. Mosit, salvani Alla tiegħi, għax int il-qatla dewwa tiegħi kollha fuq il-ħadd, int tertaqt is-snien tal-ħsiena. Is-salvazzjoni tappartieni għas-sit. Ħadkun l-barka tiegħek fuq niesek. Sela. Missier Smawiet, tolbuk sabiex għal dan il-ħin li ġej tagħtina fehma tajba, l-ispirtu tajjeb tiegħek, l-ispirtu li jillumilana moħħna. Aħna niddependu għal kollox fuq mulej biex narfu kemm ta' bilħaq il-kelma tiegħek hija rilevanti għalina, kemm tot għal għada tagħna llum il għaliex bħalma David sab lilek bħala dak li terfalu rasu hekk ukoll. Aħna wkoll illum neħtiġuk nduru lejk nirkorru għandek biex fik insibu is-sarħan tagħna. Amen. Għana maħsbux li David il-bnida mal-qalb talla għex ħajja fuq ir-rubin, ħajja mingħajr problemi, mingħajr awċ, mingħajr trabil ta' xejn. Al kontrarju, il-ħajja ta' David hija ħanidu impestata bl-inkwiet, bil-saram illi inqalalu daqqa minnaħa, daqqa minn oħra, kemm qabel ma beda ir-renju tiegħu kif ukoll waqt ir-renju tiegħu. David infatti kiteb ħafna mill-salmi tiegħu, mit-talb tiegħu biex mill-esperjenza tiegħu jgħallimna llum il-ġurnata x'għandha tkun ir-reazzjoni tagħna meta niltaqgħu, meta nsibu dana mal-ħajt u niltaqgħu ma' saram li kważi iġielna li ntispraw. David ma kellux xi ħajja domestika ideali. Kif tafu, naħseb jiena kemm iżewweġ, l-ewwel żewweġ mara mbagħad it-tieni waħda mbagħad it-tielet waħda. U ovvjament meta tikser il-mudell tal-la għażwieġ, qed tistieden il-gwaj għalik innifsek. David waqqa l-ġebla fuq saqajh, weġġa' lil nnifsu meta f'dan il-qasam ta' ħajja matrimonjali għażel li jkollu aktar minn mara waħda. Il-fatt li Alla tollera il-poligamija, il-fatt li raġel jkollu aktar minn mara waħda ma jfissirx li Alla birek il-David dak is-sens. Dak huwa twissija għalina, David hemmhekk qed jurina d-djufija tiegħu. Frattant David Alla sejjaħlu bniedem mal-qalbi il għaliex David kien jaf li meta jidneb kien jaf għand min għandu jmur. Kien jaf għand min għandu jsib il-sollif u l-maħfra minn għand Alla nnifsu. U allura hawnhekk David irid jgħallimna li xi darba oħra xi ftit jew wisq se nintlaqtu minn gwaj illi kważi jelbna. Kważi ikaxkarna minn saqajna, għawċ gravi illi anke jista' jinqala minn sorsi illi ma nippretenduhomx. Il-każ ta' David hawnhekk partikolarment huwa meta Absalom, wieħed mit-tfal tiegħu, ġih f'moħħu illi jorganizza rewwixta kontra missieru meta kien sultan u joħodlu t-tron tiegħu. Għal tista' tkun xi ħaġa aktar gravi minn hekk li għandek ibnek l-Aziz, wieħed mill-tfal tiegħu li kienu wkoll ħafna minnhom kienu inkwetanti u vera ġallu ħjali. Kellu tifel ieħor pereżempju illi prova jistupra lill-oħtu stess. Dat tip ta' konflitti u saram fil-familja nistgħu immaġinaw David kemm kellu raġun u kemm kien għall-inqas għaqli f'dan is-sens illi jaħrab għand Alla biex isib ir-refuġju tiegħu fih.
meta għadu tiegħi dikjarat tiegħi joħodha kontrija nifhimha. Meta xi ħadd li huwa għażiż li huwa anke laħmi u demmi idur kontra tiegħi hemmhekk naħseb jiena għandna estremità tal-każ vera. U għalhekk David hawnhekk spontanjament dar lejn Alla u sit kif kottru l-avversarji tiegħi. U anke minn bnadi li huma pretendihomx. Issa meta jiġrilnek, meta kważi nintlaqtu minn sajjetta ngħidulek. Xi ħaġa fil-bnazzi, ħabta u sabta. Jekk ma jkollniex id-drawwa u d-disċiplina illi nitolbu regolarment ġurnata wara ġurnata, meta tolqotna s-sajjetta ħan iddispraw. Ħanqaf gandott u minnu ma noħorġux. Għalhekk importanti illi iva meta huwa l-bnazzi ħan iltaqa' ma' Alla. Għaliex naf illi xi darba oħra ħansib ruħi mdendel, mbagħad x'ħatamel. Wieħed pastor jgħid ikkoltiva l-afdar u l-familjarità tiegħek mas-sit fit-talb issa. Biex meta jinżel il-martell, meta l-qoħ jinfaqa u meta jiġri t-terremot, il-bib għas-sala ta' tron t'Alla ma ssibux iġġamjat. U jinfetaħlek faċilment meta tipprova tgħaddi minnu. Jekk Alla tagħna illi tagħna l-privileġġ nistgħu naħarbu għandu bis-saram tagħna. Però maħniex qegħdin nagħmlu hekk anke meta l-affarijiet qed jiġulna żombor. Tajjeb, imbagħad meta tolqotna sajjetta laqqas biss jgħaddi mill-kultura ta' moħħna x'għandna nagħmlu. Nibdew nġibu ruħna bħal nies mitlufa. David hawnhekk jurina li iva ndur le Alla. Dit-talba ta' David li għadna kif rajna hija xhieda notevoli tal-fidi ta' David. David kellu il-difetti u l-mankamenti tiegħu, però kellu fidi sempliċi f'Alla. Kien kapaċi jafdaħ l-Alla. David il-qaddej tas-sit kien jaf x'benefiċċji jirċieva mill-esperjenza tiegħu fil-passat u allura kien kapaċi issa li jinsab din il-kriżi kera fejn anke t-tron tiegħu kien meddet, tajjeb, ibnu stess ixxewwex kontrih, ibnu stess dar kontrih, il-weġa fil-qalb, l-istallett li tħossu tant u tant. David kellu jaħrab minn Ġerusalem mal-ftit nies li kellu jaħrab u imur jistaħba. Il-għaliex ovvjament li kieku baqa f'Ġerusalem kien qabad u ibnu stess kien jotlu biex joħod tron tiegħu. Ġifieri nistgħu nimmaġinaw ħajdu hekk dal-perjodu kritiku fejn li minnu David kien imġiel li jgħaddi. David sab il-Alla bħala difiża għalih. Difiża li jiċċirkondah idawru bl-imħabba setana u l-fedeltà infallibbli tiegħu. Alla għandu l-niesu ma jitlaqhomx avolja iva jgħaddihom min-nar tal-prova, tajjeb avolja jgħaddihom minn afflizzjoni Alla kapaċi iżommhom, jippreservhom u joħroġhom finalment rebbieħa. Alla ma jistax jonqos milli jagħmel dan għax hekk wedna. Il-weda tiegħu hija bonfatt. Il-weda tiegħu nistgħu naqbdu magħha bħalma ankra taqbad mal-qiegħ tal-baħar u żomm il-bastiment sikur. Fiżikament nistgħu nsofru, materjalment nistgħu nsofru, però ejjew nkunu persważi minn dil ħaġa li aħna protetti għall-eternità. U David hekk ħassu. David hekk ħassu li jista' għaddej minn dal-awċ ma jafx kif ħajkun l-eżitu tiegħu, nafu li finalment il-rawwixta ġiet fix-xejn. Ma rnexxietx, Absalom innifsu spiċċa mdendel ma' siġra, Absalom kellu xar, offa xar kbira u ddendel ma' dis-siġra u miet. U meta rrapportawlu lil David illi ibnu stess kien mejjed, David għala għalih, beka. Beka għal dik il-persuna li xtaqet toħodlu ħajtu.
Ma ġen is-sens ta' vendetta David ma kellux. Ma kellux. Ħalla l-vendetta f'idej Alla. U di għallimilna f'ħafna mis-salmi tiegħu. Illi tgħallem jgħid il-mulej huwa l-imħallef. Il-vendetta hija f'idejh. Għal Absalom il għaliex kien jaf li Absalom kien tifel mitluf. Kien tifel mitluf. Meta David kellu tarbija minn Batseba, waħda minn nisa tiegħu, u t-tarbija twildet marradija u mietet wara ġimgħa. David għamel dik il-ġimgħa isum u liebes ixkora. U jitlob il-Alla. Meta qalulu it-tarbija mietet, David qam, inħasel u talab għall-ikel. U qalulu kif? Għalfejn tagħmel hekk. David qalilhom it-tarbija ma tistax tiġi għandi, imma jien semmur għandha. Kontrast għal Absalom, David kien jaf li tilfu għal dejjem it-tifel, tilfu għal dejjem. Dik it-tarbija kien jaf li ħajġi jiltaqa' magħha. Fis-smawiet. U din hija t-tama illi Alla kapaċi jagħtina. Il-Kristjan iva kapaċi jħossu imrekken ġorokna, ħajdu bdaru mal-ħajt, pero m'għandux għalfejn jinterħa jew jeraq fit-disprament. Disprament meta inti titlef kull tama. Tama tagħna hija falla. Bħala bniedem ta' vidi, David beda biex qiegħed il-każ tiegħu quddiem il-mulej. Qiegħed il-qagħda magħdura tiegħu, il-qagħda perikolata tiegħu quddiem is-sit. Tisimgħuh. U sit kif kotru l-avversarji tiegħi. Ħafna qed ikunu kontrija. Absalom kienu nexxielu jipperswadi anke mill-uffiċjal tas-sultan biex jingħaqdu miegħu ħalli jħodlu t-tron. Għal darba nistgħu nimmaġinaw kif David ħassu prattikament waħdu. Dik ir-realtà ħarxa illi Alla kultant ipoġġina fija u ngħidu x'ħanaqbad nagħmel. Il-fejn ħanaqbad indur. Ħafna qed jgħidu dwar ruħi m'hemm ebda ħelsien li falla. Qed sitwazzjoni estrema. Illi issa fl-aħħar mill-aħħar ħafna nies bil-ħelsien niffieda tagħhom kienu qegħdin ifesfsu kontra David u jgħidu fl-aħħar Alla laħqu. U issa daqshekk spiċċa David. Dak li tkun trid vera, meta tkun għaddej minn kriżi, tisma' xi ħadd li qed ifesfes kontrik. Il-qiegħed jikkummenta fuq il-qagħda magħdura tiegħek. Ħafna drabi dak li aħna nisimgħu minn ħadd ieħor dinja tant ripetuta fis-salmi. Meta n-nies jgħajruna, meta n-nies jikkalpestawna, meta n-nies ifesfsu kontrina, jaqalaw l-ajja kontrina, dak l-sien illi waqt bħal sejf misnun li tħollok saġola għadam tiegħek. Ħafna qed jgħidu dwar ruħi m'hemm ebda ħelsien għalih falla. Frattant David issetilja il-fiduċja tiegħu falla. Meta inti meta tmur torqod fl-għaxija, tinxteħed fuq is-saqq u tintreħa fuq u sserraħ il-pis kollu ta' ġismek fuq dak is-saqq. Kultant nagħmel eżerċizzi d-dar jiena u nipprova noqgħod ċertu pożizzjonijiet antipatiċi biex il-muskoli ta' ġismek ġiel li tħaddimhom. Antipatika ħafna. Tifhem? Għaliex għax m'intix qiegħed mistrieħ. David hawnhekk talab u ottiena kiseb tweġiba komfortabbli. Kien kwiet u mistejqer fl-ispirtu tiegħu u sar konfidenti quddiem kull theddid u biża' possibbli. Ikompli biex jgħid iżdien tosit int tarka madwari. Tarka minn dak it-tip mhux żgħira imma li ddawwar ġisem kollu minn fuq isfel. L-ewwel darba li tissemma tarka b'dal mod metaforiku bħala simbolu tal-protezzjoni tagħha, avolja naraw illi dak u dik huma kontrina. Allura tarka lina. L-ewwel darba tissemma meta Alla kellem lil Abram fil-Ġenesi 15. Derlu qallu la tibżax Abram jien it-tarka tiegħek.
u l-premju tiegħek huwa tassew kbir. Alla huwa t-tarka tagħna, huwa d-difiża tagħna. Għandna l-protezzjoni divina. Alla li huwa omniscjenti li jaf il-każ, id-dettalji, id-dħul u l-ħruġ tagħna, jaf x'għandu jagħmel bina u kif eventwalment joħroġna għal ħelsin tiegħu. Intu sit tarka madwari, il-glorja tiegħi u dak li tolli li rasi. David kiteb da salm minn din l-esperjenza tiegħu meta kien maħrub. Infatti fit-titlu naqraw Salm ta' David meta ħarab minn ibnu Absalom. Għek naraw allura kemm ta' bilħaq David huwa fiduċjuż f'Alla illi għalkemm għadu għaddej minn dil-burraxka il-Alla qed jgħidu inti l-glorja tiegħi, inti s-sebħ l-unur il-ġieħ kollu tiegħi, inti dak li tolli li rasi. Ovvjament meta tkun għaddej minn xi problema għalila, u ma taħsibx li aħna eżentati minna. Xi darba oħra xi ftit jew kif għadd. Jridu nkunu preparati għal dawn l-esperjenzi. F'din il-qagħda kritika David l-Alla kien kapaċi jgħidu inti dak li tolli li rasi. David kien miexi rasu baxxuta, dispjaċut, rabatu stess, qegħdin jxewxu kontra tiegħu, ma David kien jaf li Alla da pitada qatt jollilu rasu. Qatt jollilu rasu. F'dal-każijiet estremi bħal dawn it-talb aktar minn kollox, aktar minn qatt qabel huwa vitali. Huwa dak li jżommna f'komunjoni mal-Alla biex ta' bilħaq nemnu u nserħu l-kawża tagħna fuq. Fi żmien propizju mbagħad meta jidhirlu hu l-aħjar Alla ċertament jintervini. Alla jintervini. Għandna nappellawlu u iva nikkommettu l-kawża tagħna fidejh. Din hija dejjem l-aħjar strateġija li tikkommetti ruħek fidejh. Mulej Ġesu, imqal meta kien mdender ma' salib, l-aħħar kelma li qal, x'qal? Ikkwota mis-Salmi. Ikkwota l-David. Mulej fidejk jien nikkommetti ruħi. Kemm huwa tajjeb li jkollna din l-enerġija spiritwali fina, illi nkun nafu il-fejn għandna nduru fil-kriżijiet tagħna. Kont qed ngħid lis-Sid bleħni jgħidu vers 4 u hu weġibni mill-muntanja imqazza tiegħu. Huwa fatt li Alla iħalli jippermetti l-afflizzjoni illi tiġi iżżur lil uliedu. Għaliex? Għaliex Alla juża kollox, il-ġid u d-deni sabiex eventwalment iġibna nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu. Dan huwa l-għan, dan huwa l-iskop finali u kbir li Alla għandu għalina. Iridna iġibna nixbħu lil Sidna Ġesu biex ikollu familja ta' ħafna aħwa Ġesu nifsu l-kbir fosthom il-koll. Matul dan il-perjodu ta' kriżi jista' jkun għaddejjem minnu, jew jista' jkun bħalissa qegħdin ngawdu x-xemx tal-barka tagħna. Però nafu li tista' tinqala din il-maltempata, vera? Jew nkunu persważi li xara waħda minn rasna mhix se taqa' mingħajr il-permess tagħna. U nistgħu nkunu wkoll assigurati illi Alla fil-frattemp kapaċi dawwarna bis-sliem u bl-assistenza tiegħu. Ġesu jgħidilna nagħtikom is-sliem tiegħi, mhux bħalma tagħtikom id-dinja nagħtikom jien. Għalhekk huwa għajb huwa diżunura għal Sidna Ġesu. Meta aħna nduru għal riżorsi oħra u ma nirrikorrux għandu. Li jgħidilna jagħtina sliem ta' kwalità ola milli kapaċi tagħtina id-dinja. Għalhekk David ikompli jgħid, kemm sabiħa din, imteddejt u rqadt, stembaħt għax is-Sid isostnini. Għandu ħajtu mdendla bħajta, vera, u kapaċi jgħid imteddejt u rqadt. U stembaħt għax is-Sid isostnini. Ġieli tħaltu tordu bil-lejl u ma tkunx tistgħu tagħlqu għajn majn, għandkom l-ansjetà
tax-xogħol, tal-familja, forsi tittieħu ħsieb il-ġenituri anzjani tiegħek hemm ħafna affarijiet li qed il-peace huwa qed tħossu jitħnek, qed jafġek. Bħal David kapaċi ngħidu għax għandna l-istess Alla li għandu David, imteddejtu rqat stembat għax is-sit isostnini. Alla l-ħaj jieħu ħsiebna. Jieħu ħsiebna. Avolja ċ-ċirkostanzi kapaċi jikkonfuffaw kontra tagħna. Alla huwa l-awtur taċ-ċirkostanzi tagħna. Alla huwa dak illi joħroġna u jdaħħalna u bħalma ħelisna fil-passat kapaċi iżomna wkoll fil-pala ta' jdejh. Kapaċi illi preservana biex b'kuraġġ nkunu kapaċi nerfgħu rasna l-fuq u nħarsu quddiem. Alla huwa dak li jerfali rasi. Li jerfali rasi. M'għandix għalfejn nimxi dik id-depressjoni ħosbien. Iva, dar affarijiet jaffettwawna. Ma ħankunu ċerti illi iva jiena kapaċi nitbissem, kapaċi wkoll nifraħ fi kwalunkwe ħaġa illi Alla jdaħħalni fija għax naf illi huwa dak illi isostni, dak li jerfali rasi. Għalhekk David ikompli jgħid mhux se nibża minn 10,000 ta' nies li qiegħdu lilhom infushom kontrija dawra mejt. Dawwar kontra mejt quddiem warah fil-ġnub kulħadd kontrih. Rawwixta sħiħa. David kien jaf illi Allahu fis-sema u Allahu missieru u kapaċi jipproteġih. Hemm is-sura ta' Eliżew u l-qaddej tiegħu illi kienu mdawrin bl-armata tal-barranin u tal-qaddej tiegħu tfixkel u tispra. U Eliżew talab il-Alla dak il-ħin qallu mula jiftaħlu għajnejh biex jara. U mula jiftaħlu għajnejh u ra madwarhom dawra mejt eżerċitu ta' anġli qed jipproteġuhom. Alla kapaċi jipproteġina avvolja inħossuna illi wasalna fix-xifer. Wasalna fix-xifer u wasalna biex niffondaw għal-isfel. Alla tagħna kif smajna il-ġimgħa l-oħra Salm 121 u għall-protettur tagħna. U għall-protettur tagħna. U allura m'għandniex għalfejn nibsaw. David baqa' jitlob u konferma l-fidi tiegħu fl-esperjenzi passati tiegħu. U mosit salvani u Alla tiegħi. Kull darba qed jappellawlu. Iva, ejjew nappellaw il-Alla. Ejjew nkunu qalbina ma' Alla. Nafu li Alla jimpurtaħ minna. Salvani u Alla tiegħi. Talba ħanidu hekk ġakolatorja, qasira, ippuntata, vleġġa puntata li ħatasa ħatolqot. Bħal ta' Pietru. Ma miexi fuq il-baħar, ma mbagħad meta ra l-irjieħ u l-imwieġ beda jereq. Beda jereq. U xar, appella l-mulaj, mulaj salvani. Mulaj mettidu. Għalfejn id-dubitajt. Ma nix għalfejn id-dubitaw l-Alla meta Alla nafu li Alla ta' kelmtu, Alla illi jżomm il-patt tiegħu. Ġesu qal daw kollha li inti tajtni għallu l-missier jiena żammejthom u ħadd ma ntilef. Kif bin it-telfien. Ma Ġuda qatt ma kien min tiegħu. Anke meta għażlu Ġesu kien jaf mhux jiena għażiltkom 12 u wieħed minnkom huwa xitan. Kien jaf. Dawk li ma tiegħu però Ġesu kapaċi iżommhom. Kapaċi jżommhom la Ġesu ġie fostna fuq dil-art biex jeleb u jġib fix-xejn l-opri tax-xitan. Ġesu huwa gwerrier, intbagħat bħala gwerrier fostna. Għalkemm huwa il-manswet huwa l-umli u leħnu ma rafawx fit-triq u qasba mġelġla ma kisiriex u ftila ddaħħan ma tfiex. Ġesu huwa ta' bilħaq il-gwerrier tagħna. Meta jerġa' jiġi fl-aħħar jum l-Apokalissi jpenġuh bħala rikab fuq żiemel abjad gwerrier kontra l-ħażen. Alla huwa gwerrier favur niesu u kontra il-ħażen fuq skala nazzjonali bħala il-poplu kollu tiegħu Alla jara illi
ebda wieħed, il-poplu kollu tiegħu ikun salvat. Araw kif għannew meta l-Lut qasmu l-Baħar l-Aħmar minn triq niexfa, Alla fetħilhom l-art qudiemhom, fetħilhom il-baħar qudiemhom u għaddew. Imbagħad infexxew f'qima spontanja lil Alla, lil-mulej Nanni għax tkabbar bil-qawwa żiemel u r-rikkieb tiegħu fil-baħar tefal. Qawwa u l-anja tiegħi hija l-mulej u sar is-salvazzjoni tiegħi u Alla tiegħi. U jien inħejju l-fennamar u Alla ta' missieri jien nollieħ. Gwerrier kbir u Alla il-mulej ismu. Alla huwa gwerrier kbir. Mill-bidu urina meta bagħat il-Mosè biex jifdi l-poplu tiegħu mill-jasar tal-Eġittu, Alla wara nifsu gwerrier, gwerrier kontra l-idolatrija, gwerrier kontra l-immoralità, gwerrier kontra l-ħażen, gwerrier kontra l-oppressjoni, kontra l-inġustizzja. Alla huwa gwerrier. U rridu nifmu iva li Alla għandu salta ta' ġustizzja, din is-salta se tħeleb kull oppożizzjoni għadha pitata. Nistgħu naraw l-inġustizzja, x'inġustizzja jista' jkun hemm akbar mill-tifel tiegħek jorganizza rewwixta kontrik biex jħodlok it-tron. L-inġustizzja hija lampanti fid-dinja tagħna. Alla għad jelba. U din hija t-tama tagħna. U dan huwa l-messaġġ tas-Salm numru 3. Alla qed jgħidilna jien se nerfalkom raskom. Bħalissa forsi mnikta. Ġesu stess jgħidilna bħalissa intom għandkom in-niket imma għamlu karaġġ. Għax jien elibt id-dinja. Jien elibt id-dinja. Is-salib huwa il-marka, s-sinjal inkonfutabbli li Alla huwa kontra d-dnub, Alla ġudika d-dnub u Alla tjeqirdu għal kollox id-dnub. Dan is-salm huwa testimonjanza qasira imma qawwija illi ekku. Alla huwa gwerrier favur niesu kollha imma wkoll fuq livell personali. Alla huwa gwerrier favur tiegħek personalment. Bħalma kien ma' David, vers 7. Għax int il-qatt l-dewwa kollha tiegħi fuq il-ħadd. Meta inti dak huwa insult kbir vera? Għammek qed tġibu fix-xejn il-bniedem. Qed trexu, qed twaqqgħu quddiem il-pubbliku. U Alla l-ħżienek jagħmlilhom. Int il-qatt l-dewwa kollha tiegħi fuq il-ħadd, int tertaqt is-snien tal-ħsiena. Iva, Alla huwa gwerrier u jaqblilna nifhmuha din. Jaqblilna nifhmuha. Alla huwa gwerrier favur niesu. U Alla jaf li għalkemm ngħaddu mill-gwaj, Alla qed jiġbor id-dmuħ tagħna fil-fliexkun tiegħu, kif jgħid f'salm ieħor. Alla huwa konxu jaf mhix aħna għaddejjin. U minn dik l-esperjenza Alla qiegħed isaffina u jagħmilna preżentabbli għas-saltna eterna tiegħu. David imbagħad joffri lezzjoni minn din l-esperjenza qarsa tiegħu, lezzjoni għalina l-koll. David kien jaf li qed jikteb is-salmi mhux bħala delizzju għalih innifsu biex jagħmlhom ġo pitazzu jżomgħu għalih. Kien jaf li qed jiktibhom għal ġenerazzjoni ta' wara. Għalina l-koll kemm għaddew sekli ta' snin u għadna nsibuhom dan ikel għarruħna. Hawnhekk David qed jagħtina issa din lezzjoni, is-salvazzjoni tappartini għal Jahwe. Is-salvazzjoni hija tal-mulej. Ħadimha u jagħtihilna. Mhix riżultat tar-rieda ħielsa tiegħi. Alla ma ħallix f'idejja biex jara nażlu jew le. Jista' jkun aktar ċar Ġesu, aktar sempliċi meta qalilna mhux intom għażiltuni, imma jien għażilt lilkom. Is-salvazzjoni qed Alla. Ġesu għandu l-awtorità mogħtija lilu mill-missier biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha lill-missier tagħha. Salvazzjoni ma tiddependix minni. Rumani 9. Għalhekk ma tiddependix minn dak li jrid, laqas minn dak li jiġri, imma minn Alla li juri ħniena. Illum il-Vanġelu kif qed jiġi ppreżentat
b'tali mod iftaħ qalbek għal-mulej. Iftaħ qalbek għal-mulej. Mhix dik il-kwistjoni. Int li ħatamel id-differenza, int li ħatamel id-differenza. Int li inti mejjed fid-dnub. Le, il-kwistjoni hi jekk il-mulej huwiex lest li jibdillek qalbek. Min qalb tal-ġebel għal qalb tal-laħam li tħoss u tirrispondi għalih u tkun tixtiequ. Dik il-kwistjoni kollha. Mhix kwistjoni li nindem meta rrid għax jiena għandi rieda ħielsa u ħadd ma ħajindaħalli. Il-kwistjoni kollha hi Ġesu jagħtikx l-indiema. M'intix kapaċi tasal għall-indiema waħdek bl-abilità nattiva tiegħek. Għatti ħamsa jgħidilna li hu Ġesu eżaltat fuq l-emnija tal-Alla biex jagħti l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet. Is-salvazzjoni kif qal David tappartieni għal Jahwe. Hija tiegħu. Hija tiegħu. U aħna wasalna fejn wasalna narfuh għax Alla għarafna qabel. Alla għarafna qabel. U kien hu li sejħilna. Kien hu li tagħna l-abbiltà. Fetħilna għajnejna. Tagħna qalb li tifhem. Biex bekk dorna lejn ibnu Ġesu. L-omnipotenti, Alla l-omnipotenti jibqa' l-istess u ma jinsinix. Iva, s-salvazzjoni minn għandu u jibqa' jżommna. Meta nitkellmu dwar il-perseveranza tal-qaddisin li Alla iżommna dak li beda fina itemmu, iġibu għal perfezzjoni sal-jum ta' Kristu. Għalhekk David kompli jgħid imbagħad jala s-salm billi jgħid ħadkun il-barka tiegħek fuq niesek. M'hemm ebda ħaġa iżba minn hekk illi l-barka talla, it-bissima talla, l-approvazzjoni talla tkun fuqna niesu. Jien magħruf għal Alla. Ejna raġunaw hekk. Ġesu li miet għalija biex jaħfir li dnubieti. Jien magħruf għalih. U stess jgħid jiena ir-raj tajjeb insejjaħ in-naċ tiegħi bisimhom. Personalment. Huma jisimgħu leħni u jiġu warajja. U allura la darba jien magħruf għal Alla m'għandniex għalfejn naqtaw jiesna. M'għandniex għalfejn naqtaw jiesna. Iġġib xruħek ta' orfni. Meta fir-realtà int wild is-sultan ta' Slaten. Ħafna Kristjani jġibu ruhom bħalli kieku huma jaħasra jien. Bes fir-realtà aħna uliet is-sultan magħrufin għalih. Alla li ma frankajx l-istess ibnu ma taħalina l-koll kif ma jtix miegħu b'xejn iwex kollha. Frattant aħna ħafna drabi ġibu ruħna ta' disfattisti bl-Ingliż losers. Nġibu ruħna ta' losers. Meta fil-fatt aħna rebbieħa. Anzi, nikkorreġi li nnifsi, aħna aktar minn rebbieħa permezz dak li ħabna. Aktar minn rebbieħa, aktar minn konkwistaturi. Din l-esperjenza ta' David u jitjallimna minna. Pero David fl-sofra kien tip kajdu hekk stampa minn qabel tas-sofferenza ta' Kristu wkoll. Is-sofferenza ta' Kristu. David hawnhekk qiegħed iħabbar minn qabel illi bin David Ġesu kien bħalu u iżżed minnu ivvilifikat, majjar, ikkalpestat, in-nies irribellaw kontra tiegħu, ma għadux għall-awtorità tiegħu. Frattant Alla finalment semgħu l-Ġesu vera, sa fl-ort tal-Ġetsemani. Ġesu talab il-missier. U l-missier semgħu maħabba d-devozzjoni tiegħu. Għaliex? Billi frankalu li jmur li jerfa' s-salib u jkun mistuf miegħu? Le. Alla għaddieħ palma għadda lil David minn dirra wixta. Imma fl-aħħar taħrebha. Fl-aħħar naraw l-istorja ta' Ġesu tikkonkludi bl-irxoxt glorjuż tiegħu. Dak li miet mid-darba dnub missa li hu ħaj u ħaj għal Alla. Il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu. Il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu. Ġesu bieħu miegħu aħna għandna il-vittorja. Għandna l-vittorja. Litra l-Ebrej kapitlu 12 vers 3 jgħidilna aħsbu fuq dak li sofra ostilità bħal din
mill-midinbin kontra tiegħu innifsu. Tas-Salm numru 3 kważi iservina ta' springboard biex mhux biss David li sofra, imma bin David issa li sofra mħabba fija. Għat jidi naħsbu fuqu, ikkonsidrawh sewwa, ikkonsidraw l-esperjenza ta' Ġesu minn xi għadda. Aħsbu fuq dak li sofra ostilità bħal din mill-midinbin kontra tiegħu innifsu biex ma taqtawx qalbkom u tiddajfu f'moħħkom. Ta' bilħaq l-iskrittura hija mogħtija kollha kemm hi għall-inkoraġġiment tagħna, għall-faraġġ tagħna biex aħna iva nkunu persważi li Alla huwa dak li ta' bilħaq jerfa'lna rasna. Amen.